Insellmilkom u nistedinkom għas-36 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Meta Ġesu jallimna nitolbu u għallimna permezz tal-missierna, għallimna mhux biss nitolbu l-grazzja li nagħmlu dejjem ir-rieda tal-missier, ma fit-tieni parti tat-talba għallimna ngħidu ħobżna ta' kuljum għatina illum. U għal-ħobż materjali illi għandna bżonn biex ngħixu lil ġisimna u ngħixu sewwa. Imma anke l-ħobż tal-ispirtu, il għaliex aħna maħniex biss ġisem, imma ġisem u spirtu. Neħtieġu dak il-ħobż li jagħti sens lil ħajja tagħna ta' kuljum. Fl-ewwel qari ta' 18 il-Ħadd ta' matul is-sena għandna silta ċkejkna li tfakkarna fil-miraklu ħansejħulu hekk tal-manna fid-deżert, il-lut li jgemgmu fil-mixja twila tagħhom fid-deżert imma Alla jipprovdilhom il-ħobż permezz tal-manna biex jgħajjex lil ġisimhom u lill-ispirtu tagħhom. Tantu hekk illi fit-tradizzjoni ludija din l-istorja sempliċi ma sabiħa tal-manna ħadet sinifikat importanti ħafna. Il-manna ma' żmien saret sinjal tal-ħobż li jinżel mis-sema, tal-ħobż tal-anġli, tal-ħobż li kapaċi joħloq l-għaqda bejn il-bniedem u Alla tiegħu. U propju f'dan id-dawl li nistgħu nifhmu l-ewwel parti tad-diskors Ewkaristiku illi sejrin naqraw fil-Vanġelu ta' dan il-Ħadd, mis-sitt kapitlu ta' San Ġwan. Il-lut jgħidu lil Ġesu sejjer tagħmel, missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub tom jieklu ħobż mis-sema. U tweġiba imqanqla ta' Ġesu mhux Mosè tagħkom il-ħobż mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobż tas-sew mis-sema. Għax il-ħobż ta' Alla, u hawnhekk nafu li Ġesu qed jitkellem minnu nnifsu u dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Min ma jixtieqx il-ħobż li jagħti l-ħajja. Il-lut f'Kafarnawm jgħidu lil Ġesu għatina dejjem minn dan il-ħobż. U Ġesu jiddikjara b'mod solenni jienu l-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċ. Huwa Ġesu biss li huwa l-ħobż veru li jinżel mis-sema. Huwa permezz tiegħu biss illi nistgħu nidħlu f'għaqda vera ma' Alla il-missier tagħna tas-sema. Tgħid għatfadlilna ġuħ għal dan il-ħobż, tgħid għatfadlilna ġuħ għal persuna ta' Ġesu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom islim.